Id-deputat Laburista Michael Farrugia talab il-protezzjoni tal-Speaker wara li ġie meddet mid-deputat nazzjonalista Carol Aquilina. Fil-fatt Farrugia ċenna fil-Parlament għal diskors li ta' Aquilina fil-konfront tiegħu. Fost oħrajn spjega li Carol Aquilina għallu inżommilek fil-komma u jien nagħmililek. Nitlob il-protezzjoni tiegħek għal xi ħaġa li ġrat fil-bini tal-Parlament. Wara il-Kumitat tela l-Onorevoli Aquilina u fost kliem li forsi mhux daqshekk meta tieħdu separatament, imma fil-kontenut kollu kemm hu ta' dak li ntqal. L-ewwel ħaġa huwa qal li ħanżomma fil-komma. It-tieni, għadek ma tafx kemm inżomma fil-komma nfakkarilek u nibqa' nfakkarilek. It-tielet qal li u sa nżomma 100%. L-ar waħda għalek kan nitlob il-protezzjoni tiegħek u għalli jien nagħmililek mhux infakkarilek. Mr. Speaker, dan huwa kliem illi jiena f'ħajti qatt medditt il-ħadd u mhux nħalli l-ħadd jeddet lili. Din it-teddida waslet ftit tal-ġimgħat wara li fil-Parlament deputati nazzjonalisti sfidaw għal ġlied lin-naħa tal-Gvern b'ritratti pubblikati li xukjaw lil kulħadd. Farrugia qal li din it-teddida ta' Aquilina saret wara li l-istess deputat u l-membri tal-Partit Nazzjonalista ma marrux għal kumitat tal-abbozz tal-liġijiet li kellu jiddiskuti l-emendi biex f'każi ta' kriminalità organizzata il-Pulizija tkun tista' żżomm persuni arrestati għal aktar ħin. Jirriżulta li l-Partit Nazzjonalista ma kienx komdu jiddiskuti l-emendi għax dwarhom jinsab maqsum u għad m'għandux pożizzjoni komuni. Vot li kellu jittieħed l-4 filgħaxija mhux se jittieħed għax din il-bidla teħtieġ l-approvazzjoni ta' 2/3 tal-Parlament minħabba l-bidla fil-Kostituzzjoni.